Il-kundizzjoni mhux aċċettabbli li jinsab fiha preżentament l-Isptar Monte Carmeli hija r-riżultat ta' nuqqas ta' impenn mill-Gvern ċentrali fuq medda twila ta' snin lejn il-qasam tas-saħħa mentali. Għal dan rapport tal-Awditur Ġenerali li taħarsa lejn l-effettività u l-istat li jinsab fih l-Isptar Monte Carmeli. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali Charles De Guara rid jiddetermina jekk l-Isptar Monte Carmeli hux qed jopera b'mod effiċjenti filwaqt li jindirizza b'mod effettiv il-problemi ta' saħħa mentali fis-soċjetà Maltija. Dan l-istudju wera li l-Isptar Monte Carmeli u konsegwentement is-saħħa mentali f'Malta għadhom jiġu konsidrati bħala ta' priorità sekondarja meta mqabblin mal-kumplament tas-setturi lokali tas-saħħa. Ir-rapport qal li minbarra nuqqas kbir fir-riżorsi umani, partikolarment fil-gradi tal-infermiera, hemm ukoll ċertu tensjoni fir-relazzjonijiet bejn il-management u l-impjegati ta' dan l-isptar li ma' sitwazzjoni qed timmina l-effiċjenza u l-effettività tal-operat tal-isptar. L-NEO innota wkoll li l-arranġamenti tas-sigurtà ġewwa Monte Carmeli mhumiex adegwati. Dan l-istudju wera wkoll li l-Isptar Monte Carmeli qed iservi parzjalment bħala l-aħħar rimedju ta' refuġju għal numru sostanzjali ta' individwi li għalkemm huma fil-bżonn ta' xi forma jew oħra ta' assistenza u servizzi speċjalizzati oħra ma jirrikjedux żamma fi sptar għal kura tas-saħħa mentali. L-NEO isostni li din is-sitwazzjoni qiegħda tpoġġi sfidi kbar għar-riżorsi li huma diġà mġebda b'konsegwenza li jonqos il-livell tas-servizz mogħti lill-pazjent li verament ikollu bżonn jinżamm f'dan l-isptar. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sab ukoll li għalkemm it-triq il quddiem hija li l-kura tas-saħħa mentali tiġi deċentralizzata lejn servizzi mogħtija fil-komunità, il-kliniċi u ċ-ċentri ta' matul il-jum ta' Monte Carmeli huma nieqsa minn riżorsi umani, kif ukoll ma jidhirx li l-maniġment tal-isptar qed jagħti l-attenzjoni neċessarja lil din il-funzjoni. Finalment dan l-uffiċċju osserva kif strateġija nazzjonali komprensiva s-saħħa mentali għadha ma ġietx implementata u għalhekk iħeġġeġ l-awtoritajiet konċernati biex jagħtuha l-prijorità li jistħoq ilha.